Daħal fis-seħħ avviż legali li jagħti dritt lil persuna li tkun arrestata biex ikollha aċċess għall-informazzjoni f'każ ta' proċeduri legali. Kien il-Ministru għall-Ġustizzja Owen Bonnici li daħħal fis-seħħ dan l-avviż legali. Aħna diġà wettaqna emendi sostanzjali f'Marzu li għadda u f'dawk l-emendi konna daħħalna wkoll id-dritt tad-disclosure, ċewwe li persuna li tkun taħt investigazzjoni jew arrest ikollha dritt għall-informazzjoni kollha li l-pulizija jkollha fuq dik il-persuna. Però konna ddeċidejna li nagħtu perjodu ta' aġġustament biex il-korp tal-pulizija jkun fl-aħjar sitwazzjoni biex idaħħal din il-liġi fis-seħħ. Issa dak il-perjodu għadda u fil-fatt din il-ġimgħa il-Gvern daħħal dan l-artikolu fis-seħħ. B'dan id-dritt l-akkużat jew suspettat ikun f'pożizzjoni aħjar li jikkontesta b'mod effettiv il-leġittima tal-arrest jew id-detenzjoni tiegħu. Dan id-dritt se jippermetti persuni suspettati jew akkużati li jippreparaw id-difiża tagħhom bl-aħjar mod u se jwassal għal proċeduri aktar imħeffa u effiċjenti. L-Unjoni Ewropea ilha mit-30 ta' Novembru 2009 li għaddiet direttiva li tinkludi dan id-dritt, dritt meqjus importanti fil-qasam ta' drittijiet tal-bniedem. Iżda f'pajjiżna kien biss riċenti li ttieħdet azzjoni u din il-miżura mhix l-aħħar waħda. U nemmnu wkoll allura li ħajonqsu l-kawżi se jitħaffu l-proċeduri u nemmnu wkoll li b'din il-miżura se nitfgħu lil pajjiżna fil-mappa tal-pajjiżi Ewropej li diġà għandhom drittijiet bħal dawn. Għadna maħniex lesti, fadlinna iktar drittijiet proċedurali x'indaħlu f'dawn iċ-ċirkostanzi, l-abbozzi diġà tħejjew u jekk Alla jrid fil-ġimgħat li ġejjin se nkunu nresquhom ukoll biex bekk nkunu għalaqna kwadru li jġibna mbagħad fost l-aħjar pajjiżi fl-Ewropa fejn jidħlu drittijiet tal-persuni arrestati u taħt investigazzjoni.